tasbu bis-swit il-ronfo. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. It-tema tal-programm tal-lum se tkun il-karti tal-lob. Fl-ewwel parti tal-programm, Bradley Kakija se jlaqqana mal-espressjoni erġajna koppi. Waqt li fit-tieni parti tal-programm, Stephanie Apap se tkellimna fuq l-espressjoni idjomatika waqalass. Il-lob tal-karti minn dejjem kien parti mill-passatempi tagħna l-Maltin. Għadek issib familji li jiltaqgħu jilagħbu flimkien ir-rami b'10 jew ir-rami b'7 karti. L-assidur, il-belladonna, it-trentun jew il-blackjack, il-poker, il-bixkla, il-famuża paċenzja, dik li bl-Ingliż magħruf aktar bħala solitaire u ħafna aktar. Dal-lobiet tista' tilagħbhom kontra l-kuppir f'xi każino. Ngħidu aħna l-blackjack. Kontra avversarju wieħed jew ħafna, bħal rami jew il-belladonna, jew saħansitra waħdek bħal paċenzja. Kif wieħed jista' jinnota, l-ismijiet ta' dawn il-lobiet ħadnihom dirett mill-isqalli jew mit-Taljan. Bħat Trentun, li ġejja minn Trentuno, għax trid tipprova kemm jista' jkun toqrob lejn in-numri 31. Il-bixkla jew il-brixkla, li ġejja minn Briskola, jew il-belladonna. Hemm imbagħad lob ieħor li jismu ħadnieh mill-Ingliż. Ngħidu aħna r-rami, il-poker jew il-blackjack. Meta wieħed iħares lejn il-mazz tal-karti li jkun magħmul minn 52 karta, se jsib 4 taqsimiet, dawk li bl-Ingliż jgħidulhom suits. Għandek nofshom ħomor u nofshom suwed. L-espressjoni li Bradley Kakija se jkellimna dwarha appuntu għandha referenza għal waħda minn dawn l-4 taqsimiet. Il-koppi, magħrufa wkoll bħala kwori jew qlub, huma dawk li bl-Ingliż insejħulhom hearts. Insibu mbagħad 13 karta oħra li huma ħomor. Dawn huma d-dinari, dawk li bl-Ingliż jgħidulhom diamonds. Is-26 karta l-oħra mbagħad huma suwed. Hawn insibu l-mazzi jew il-fjuri, dawk li bl-Ingliż jirreferu għalihom bħala clubs. U fl-aħħar insibu wkoll l-ispati, magħrufa wkoll bħala spadi jew piki, dawk li bl-Ingliż jissejħu clubs. Kif wieħed jaf, fuq il-karti tal-lob insibu fuqhom in-numri u anki xi figuri bħal huma l-kavall, ir-reġina, imsejħa wkoll id-donna, jew is-sultan, li jgħidulu wkoll ir-re jew ix-xieħ. Flimkien, il-kavalli, id-donon u s-slaten jgħidulhom f'gajjar, il-plural miksur tal-kelma figura. Infatti, fil-kazinos li għandna Malta, l-aktar fil-logħba tal-blackjack tisma' ħafna lil min jitlob għal żewġ f'gajjar, peress li f'gura waħda tiswa 10, u allura jkunu qorbu sew lejn l-20 u jistgħu joqogħdu, jiġifieri jieqfu u jistennew li l-kuppier ikompli jieħu l-karti bit-tama li jobloq jew imur, jiġifieri jaqbes il-21 punt u jitlef. Tlaqna nisimgħu lil Bradley Kakija, ikellimna ftit fuq l-espressjoni erġajna koppi. Meta xi ħaġa li nkunu diġà għaddejna minnha u qisha ma tkunx partikolarment xi ħaġa pożittiva terġa' sseħħ, meta terġa' sseħħ nafu ngħidu erġajna koppi. Hija dik il-frażi li nlisnu meta problema terġa' tippreżenta ruħha għat-tieni jew anke għat-tielet darba. Fl-Ingliż l-ekwivalenti kieku ngħidu back to square one. Sa kelma koppi ġejja mill-lob tal-karti li fl-antik flok id-diżinn tal-qlub fuq il-karti kien ikollhom kalċi li bit-Taljan jissejjaħ koppa. Il-logħba ta' trisset li tintlab b'mazz ta' 40 karta, kull karta klassifikata mill-ikbar sal-iżgħar valur għandek it-tlieta, 2, l-ass, is-sultan u l-kavall jew il-prinċep. Imbagħad kellek il-kumplament tal-karti skont l-ordni numerika minn 7 sa 4. Dawn kienu jitqasmu 10 karti li l-kull min kienet jilab. Salanta din-logħba kien jew li taqqat kemm tiflaħ punti biex itellab punti sakemm jintlaħqu l-21 punt. Il-plejers iridu jimxu mas-simbolu sakemm dak is-simbolu ma jibqax f'idejhom u għandhom juru wkoll il-karta li jażlu mill-mazz karti lil ta' kontrihom. Sa fil-logħba ta' trisset il-karti tal-lob immarkati bil-qlub jew bil-koppi ta' kulur aħmar jitqiegħdu fuq il-mejda tal-lob. Imbagħad l-avversarju jew dak li jkun tefagħhom jerġa' jitfa' karti oħra bil-koppi.
u jibqgħu sejrin hekk. U din nimmaġini x'aktarx waslet għall-espressjoni erġajna koppi li fil-fatt tirreferi għal ritorn lejn l-istess sitwazzjoni u fil-każ tal-karti lejn l-istess simbolu u kulur. I tnejda li tfisser li xi ħadd għaddej minn esperjenza ripetuta. L-aktar li tingħad din l-espressjoni fil-fatt meta xi ħaġa mhux pjaċevoli isseħħ aktar minn darba. Fit-tieni rokna tal-programm, Stephanie Apap se tagħtina espressjoni oħra meħuda mid-dinja tal-karti tal-logħob. Li mal-ewwel daqqatajn mhux kulħadd jinduna li ġejja mill-kelma asso jew ace bl-Ingliż u l-kelma ass jaf iħawwadha mal-omofonu ieħor ass li ħireġ mill-kelma għażin. Kif għedna fl-ewwel rokna, fuq il-karti tal-logħob insibu numri jew f'gajjar. Tipikament, hemm tendenza li l-ismijiet ta' dawn in-numri jingħadu jew bil-Malti, bħal pereżempju 5 qlub jew 6 dinari, jew inkella bit-Taljan, pereżempju 5 jew is-sej. L-ass fil-logħob tal-karti jiswa 1 jew 11, skont il-logħba li tkun qed tilab. Fil-blackjack jew fit-trentun, l-ass jieħdu gost bih peress li jista' jiswa 1 jew 11. Fil-poker ukoll inisseld bis-sima lill-plejers peress li mill-karti kollha għandu l-ogħla valur. Infatti, plejer b'xorti li jinsertawlu żewġ assi fidu fil-bidu tal-hand ikun beda bl-aħjar żewġ karti possibbli. Min-naħa l-oħra, fil-logħba l-assi dur, l-ass għandu l-inqas valur u trid titlob li ma tispiċċax bih għax inkella iċ-ċansijiet li tinqala ikunu kbar. Min barra l-espressjonijiet li daħlu fil-lingwa grazzi għar-reġistru tal-karti bħal erġajna koppi u waqalas, jaffaxxinawni wkoll kemm għandna kliem interessanti li jintuża f'dan il-passatemp. L-ewwel semmejna joqgħod, boloq jew mar, meħuda mill-logħba tal-blackjack jew tat-trentun. Fir-rami pereżempju, meta tkun qed tintlab bejn 3 plejers jew aktar, tista' tixtri. Jiġifieri tieħu l-karta li jkun tefa' l-plejer ta' warajk u ma jkunx imissek toħodha int. F'dak il-każ imbagħad, jekk tkun se tixtriha, trid tieħu karta oħra addizzjonali mill-mazz. Il-logħba tal-poker ukoll stanjitna b'ħafna kliem u espressjonijiet. Għal min ma jifhimx f'din il-logħba, il-verbi fetaħ, olla, ġi, gideb, laqat, rema, daħal, raħ, seraq u ħafna aktar se jifhimhom b'mod differenti minn kif jintużaw fil-lingwa ta' kuljum. Ħanieħu biss il-verb laqat u seraq. Fil-poker, plejer ikun laqat jekk wara li jkun ra l-flop, jiġifieri l-ewwel 3 karti li jinkixfu, ikun irnexxielu jazzekka mqar karta waħda minn dawk li jkunu ħarġu. Min-naħa l-oħra, plejer ikun seraq jekk meta litteralment ma jkollu xejn, eżatt bħal l-avversarju jew l-avversarji tiegħu, jirnexxielu jibbettja u jieħu ċ-ċippi jew il-flus li jkun hemm disponibbli. Tajjeb li ngħidu li dan l-ingann fil-poker huwa parti mill-logħba. Infatti, plejer jista' jibblaffja u jagħti l-impressjoni lill-avversarju li qiegħed aħjar minnu, bit-tama li jitwemmen u l-avversarju jarmi l-karti tiegħu, jiġifieri jiddisponi mill-karti tiegħu u jagħtihom lill-kuppier. Bla dubju, il-faxxinu ta' dan il-lingwaġġ għadu jrid jiġi riċerkat fil-Malti. Tlaqna issa nisimgħu lil Stephanie Apap tagħtina aktar dawl fuq l-espressjoni waqalas. Tajjeb billi nibdew ħal nispeċifikaw ftit li l-ass f'din l-espressjoni qed tirreferi għal karta tal-logħob, mhux għal ass li jfisser tnikkir, apatija jew letarġija, tajjeb. Il-karta tal-logħob li normalment nużawha biex nużaw strateġija importanti, teknika importanti, normalment hija karta li titħalla għall-aħħar biex nippruvaw nirbħu il-logħba li nkunu qegħdin nużaw. Jekk inħarsu ftit lejn l-etimoloġija ta' din il-kelma bl-Ingliż pereżempju għandhom il-kelma ace. Waħda mit-tifsiriet ta' din il-kelma hija xi ħadd espert fuq xi aspett partikolari, fuq xi ħaġa partikolari. Fl-Ingliż għandhom l-espressjoni an ace up your sleeve li tfisser meta jkollok għarfien moħbi meta tkun taf xi ħaġa minn taħt jew ikollok xi ħila talent moħbi minn taħt u tużahu mbagħad għal vantaġġ tiegħek. Waqalas tista' tkun ġejja propju minn hawnhekk għax inti qed twaqqa' qed turi karta li kienet moħbija.
Jekk imbagħad inħarsu ftit lejn It-Taljan għandhom il-kelma asso. Fis-seklu 19 kienet tfisser personaġġ importanti u mbagħad isu fil-bidu tas-seklu 20 it-tifsira nbidlet għal xi ħadd li jeċċella f'xi ħaġa partikolari. Fit-Taljan ukoll għandhom l-espressjoni calare l'asso li tfisser meta tagħmel mossa deċiżiva jew tagħmel mossa b'sorpriża biex taħsad lil dak li jkun. L-espressjoni Maltija tixrob tieħu minn dan it-tifsir. Għax bħalmet ngħidu tfisser as bniedem importanti, anke l-ass fil-karti tal-logħob għandu valur superjuri fuq il-karti l-oħra. Fil-Malti però tintuża din l-espressjoni meta xi ħadd ma jsibx daqshekk fuq xiex jitkellem u jaqbad dejjem fuq l-istess argument. Ħafna drabi fuq xi ħaġa li ikun iħobb hu. Jintasbu bis